kun tistabli żagħżugħ inqatel b'tir ta' arma ta' nar fuq l-adba tad-dar tal-residenza fejn kien jgħix dal-għodu. Huwa kien qiegħed jerġa' lura id-dar mix-xift ta' billejl. Il-pulizija qiegħda tfittex għall-motiv wara dan il-qtil. Sejba ta' kadavru ta' mara. Rrid tfittex u din id-dar. Ta' 50 sena tista' tmejta. Il-pulizija fil-pulizija. Kien hemm gassijiet. Joqtlu lill-passiġġier. Ix-xogħol tal-pulizija huwa li żżomm il-bon ordni u tipproteġi lill-ċittadin. Tajnu ma jkunx vittma ta' xi reat. Imma kultant il-pulizija stess jista' jkun vittma u wkoll. Għal-programm tal-lum stħarġ dwar til ta' kuntistabli tal-pulizija, til kiesaħ u biret, sparatura fuq l-adba ta' residenza tiegħu. Is-sena 1999, fl-20 ta' Marzu, fil-Għodu, fħal tarxin. Il-til ta' PC 525 Mark Farrugia. Dakinar, Malta nħasdet. Traċċedja kbira kienet, għax meta tmur tiftaħ il-bib issib il-libna kek malart minn xur malart, ma nilekx kien werżat. Jiena Josephine Farrugia, nilġi l-mamma tal-ex-kunstabbli Mark Farrugia, li kien ġi maqtul qudiem dar tagħna. Kien għaddu ġej mix-xogħol ta' billejl. Il-vittima ta' dan it-tielet delitt tas-sena huwa Mark Farrugia, ġovni ta' 22 sena li kien ilu 4 snin membru tal-korp tal-pulizija. Il-pulizija qalet li Farrugia ġie aggreditu maqtul fuq l-adba tad-dar ta' ommu fit-triq it-tempi Neolitiċi bħal tarxin. Il-każ seħħ għall-ħabta tal-5 neqsin kwart x'ħin il-kuntistabbli li kien b'uniformi kien qed jirritorna minn Night Watch. Tebgħu oħra sewda fil-korp tal-pulizija. Tebgħu sewda f'sens wieħed mill-kollegi tagħna spiċċa maqtul u sfortunatament wieħed mill-membri tagħna spiċċa akkużat bl-omiċidju. Mark Farrugia jibqa' dik il-persuna li għad nisa llum jiena meta niftakar fih tbadni diqa kbira, diqa kbira, diqa kbira. Dakinhar jiena ġa kont qiegħda mqajma fis-sodda għax kienu qishom l-erba' ta' filgħodu u mbagħad f'qalbi qed dalwaqt jiġi Mark jiena. U mbagħad insomma kienu x'il-ħamsa naqsin kwart. Kien se jdaħħal iċ-ċavetta fil-bib ta' barra, għadda xi ħadd u dan spiċċa għala tir u miet fuq il-post. Nisba' sparatura jiena, smajt l-sparatura, u r-raġel kien għadu rieqed dak il-ħin. U għedlu Freddy, Freddy Freddy jismu r-raġel. Għatlu ismet l-isparatura jiena. Kien għed sar isparatura ġewwa ħattarxin, kien jgħu ħattarxin, kien għadu kem spiċċa minn Night Watch. Sa tattanta kem inżiltu, insomma, nsibiċċa vetta, xo bat konna nsakru l-bib minn wara. U jiena smajtu jgħid, aj mama. Mbagħad kif ftaħna l-bib insib it-tifel minn xhur malat. U sibbieħ mejjet minn xhur tal-ment mejjet fuq l-adba tal-bib tiegħu tad-dar tagħmu ta' missieru s'immaġina l-ġenituri tiegħu. Ma jiena mbagħad bdejt inwerża u qajjimt in-nies u ħarġu l-ġirien ukoll tat-triq. Il-ġenituri ta' Farrugia uħutu kienu minn tal-ewwel li raw ix-xena traġika tad-delitt. X'għaddilek minn moħħok dak il-ħin?
Saddile, bdejt ngħid ma' Mark Xamel, Mark Xamel. Il-pulizija sissa ma' għalet ċejn dwar il-motiv ta' delitt u qed investiga attivament biex tara jekk se tax inqatel b'vendetta b'konnessjoni ma' xogħol tiegħu. Konna fost l-ewwel nies li wasalna u qed nirrapportaw il-każ ta' dan il-pulizija żagħżugħ, kien żagħżugħ ħafna, Mark Farrugia. Ix-xena kienet il-katavru tiegħu mitluq għal tulu bejn nimmaġina l-antiporta u żewġ tarġiet hemm kien mitluq u skiet kbir li kien hemm. Skiet totali. Ġifieri sakemm mbagħad beda jiżbaħ iktar, jiġu n-nies tisma' it-tbaqbiq tal-karozzi ma' sakemm qegħdin hemm il-pulizija, skiet li kien hemm. Stajt taqta' b'sikkina, kulħadd imbikkem is-summat li qed jara kollega tiegħu mixħut fl-art bla ħajja. Il-Maġistrat tal-Qassa Antonio Mizzi li għamel aċċess fuq il-post ħatar diversi esperti fosthom it-tabib Mario Xerri bħala espert tal-medicina forensika. Dan kien mal-art fuq il-bankina bis-sieq waħda minnhom tal-lemin wieqfa mal-waqqafa tal-ewwel tarġa bejn il-bankina u l-ewwel tarġa u bis-sieq ix-xellugija fuq l-ewwel tarġa. Dana kien libes l-uniformi u sibna illi għala tir f'daru u dem alert. Kellu karozza tiegħu li parkja quddiem il-bib, ċerta kienet ċarejt blu li warajha kien hemm karozza oħra parkeġġjata u quddiem u kien hemm spazju fejn toqgħod karozza oħra. U quddiem dan l-ispazju kien hemm karozza oħra. Niżemmenaw preliminarjament fuq ix-xena, ma nispostawx laqas ħwejjeġ, eċetera. Kien der li kellu tir ikkonċentrat li qalgħu mid-dar u kien hemm toqba oħra. Di toqba oħra kienet il-wod tal-iskartoċ il għaliex it-tir mhux ma kienx bullet, mhux minn pistola, kienet tir ta' senti. Li jiġi sparat skartoċ li fih ikollok numru ta' pellets u l-wod toħroġ ma' l-iskartoċ dil-wod għanna xilla titħol fil-ħwejjeġ. Minn dil-ferita li ġarrab Mark Farrugia, intilef ħafna dem. Dem mhux neċessarjament joħroġ barra, jista' jkollok emoloġija interna. Għalhekk ilu mejjet ftit inqas minn tliet sigħat minn xi eżaminajtu jiena. Ħadnieħ il-kamra mortwarja. U l-ewwel ħaġa li għamilna li ħadna X-ray ħalli naraw x'tip ta' injury kellu. L-X-rays wrew ikkonfermaw illi kien hemm wod sparata mal-iskartoċ u kien hemm evidenza ta' radio opaque missiles missili kompatibbli ma' ċomp. Dan il-klaw ta' ċomp kien mill-lemin tiegħu għan-naħa ta' xelluk. Il-firri daħallu minnaħa ta' d-dar, mill-lemin, il-klawt kienet il-fuq għax-xelluk, x'nistgħu ngħidu. Illi dana kien wiċċu lejl bib ta' barra, bl-ispalla x-xellugija viċin tal-bib ta' barra. Il-probabilità bi ċwievet fit il-lemnija ħaj jiftaħ il-bib. Fuq il-low kissibna ċwievet mal-art, probabbilment waqgħu minn idejh wara li qala t-tir. Mid-direzzjoni tal-cloud, wieħed jasal il-konklużjoni li t-tir ġi minn isfel għal fuq. Mela minn tagħulu t-tir ma kienx għaddej bil-mixi, probabbilment għaddiet karozza u tik dik l-angolazzjoni, livell ta' karozza. Minn isfel għal fuq mill-lemin għax-xelluk, għax hu kien għad il-pożizzjoni li spalla x-xellugija biċin tal-bib ta' barra. Biċ-ċavetta flit il-leminija ħaj jiftaħ. And it makes sense. Immaġina pulizija jinqatel eżatt wara li jitem xogħlu. Sejjer lura li jiddar bil-kwiet u jinqatel. Kies aħu bieret. Naħseb wieħed delitt li ħallik taħseb ieħor li ħallik taħseb bħal dak. X'sens fiha l-ħajja li inti qed tagħmel xogħlok ta' pulizija sejjer id-dar tomok u missierek għax il-ġenituri tiegħu hemm kienu jgħixu f'dik id-dar u hemm kien jgħix magħhom.
dana penetralu l-pulmun it-tir, għamillu ħafna emorroġija interna u il-mod kien instantanju, għela li ġdana kellu massive pneumothorax, injuries għal blood vessels u kellu kellu penetrazzjoni fil-perikardium u koll, ġifiri dana mit immedjatament, kaġun ta' tir ta' center, sparat, mux mil-bot, ftit metri, għalix, il-għalix, daħal, ma daħalx en mas, jek per eżempju għandek 10 metri en mas, iktar ma jgħaddu l-metri daċxejn ma jkunu, huwa kompatibbli bej id-distanza tal-bibta barra fuq it-tarġa, tinsix il kellu siq fuq it-tarġa u l-oħra da taħt, l-ewwel ma semmejna. Huwa kompatibbli ma distanza ta' karozza il-biċċa tal-bankina u jgħat fuq it-taraġġ, kompatibbli dik id-distanza, hekk it-tik beda jiftaħ l-iskartoċ, beda jiftaħ, ma fetaħx ħafna illi jitlef ħafna mill-kinetic energy, firri daħlu ħafna pellets min-naħħa tal-lemin tad-dar għan-naħħa tax-xelluk. Mill-autopsja r-riżulta li t-tir kien sparat mill-viċin u ntlaqat fil-parti ta' fuq ta' daru. Huwa miet fuq l-adba tal-bib biċ-ċavetta tad-dar fidu. Ftit toroq biżbot minn fejn seħħ id-delitt fi triq x'intel bħal tarxin stess, il-pulizija sabet karozza maħruqa u qiegħda tinvestiga biex tara jekk din intużaġġ minn mi qatel lill-Farrugia. Sekwentament konna sibna l-karozza maħruqa ftit il fuq hemm x'nien minn fejn joqogħdu huma. U konna minna ħafna investigations, kont involut personali fih il-każ. Ma jidilix li konna solvejn jaħmel l-ewwel. Issir taf li kien għadu żagħżugħ, issir taf li probabbli kellu karriera qudiemu u jibdew jidħlulek hekk kelx mistoqsija m'għaliex kien saħu biret toqtol pulizija b'dak il-mod u tara hemm mitluq flart u kollegi tiegħu mdawrin miegħu. Biex imbagħad bdew ġejjin pulizija li kienu jafuh ukoll u tarhom jitkellmu bejniethom jippruvaw jifhmu x'ġara da hemmhekk. L-ola uffiċjali tal-Pulizija fostom il-Kummissarju George Gregg, il-Deputat Kummissarju Joe Papija u l-Assistent Kummissarju John Rizzo kienu fuq il-post jikkoordinaw l-investigazzjonijiet tal-Pulizija. Il-Pulizija talbet l-għajnuna tal-Pubbliku għal tarif li jista' jgħinna fl-istħarriġ tagħha u qalet li kull tarif jista' jiġi komunikat lilha anke b'mod anonimu. Niftakar li kelli informazzjoni veri reliable. Kelli ħafna informazzjonijiet u kollha ħdimt fuqhom u kollha b'xi mod jew ieħor kellhom biex ngħidu hekk ħallew il-frott tagħhom, però sussegwentament bdejt indaħlit l-informazzjoni veri reliable. Biex seta' kien il-motiv tal-każ, sfortunatament fuq Marija. Fuq biċċa ċitazzjoni x'kien ħabat ma' xi van hemm kien fejn lassa tra ġdid għax kun kien xogħol. Infatti mbagħad ġimgħa ora kellu karta d-dajtlu maċin, għetlu mark, diċini, għalli ċitazzjoni dik, għalli biex nitla l-orti. Probabli dik il-ġimma wara kellu jitla l-orti mark, u biex forsi jahles minna, di għamillu dil-bicċa ta' xogħol. Il-motif rizultatna li kien dal l-impor ta' t-tiket, għastemmen li fuq bicċa t-tiket għandu jiġi maqtu l-bnieda. Timet għad il-kummissarju d-dar, għallinna mark ma' meċej. Kont arrestajt persuna, polizija, in-konnessjoni ma' dan id-delitt. Intant għadha mistenni jibda ġuri ieħor li fih hemm involut eks membru tal-Kord tal-Pulizija, l-eks kuntistabbli tal-Pulizija, sar jgħaddi ġuri mhix li bil-qtil tal-kuntistabbli Mark Farrugia. Id-delitt kien seħħ quddiem id-dar tal-vittma Farrugia f'ħal tarxin f'Marzu tas-sena l-oħra. U sussegwentement kelli riżultat pożittiv. Konna morna l-qorti u nstabet ħtija. Ħames tiem wara il-qtil bħal tarxin tal-kuntistabbli Mark Farrugia, l-akkużat itella l-lejl il-ħabta ta' 7:15 kwart. L-akkużat tistaq minn ispettur Martin Bayliss u Mario Bonnici u dejjem il-Maġistrat Jacqueline Padovani Grima. Ġi akkużat illi dolożament minn ħsieb li għadda bil-ħsieb li joqtol lill-kuntistabbli Mark Farrugia jew li qegħdu ħajtu fil-periklu ċar sparalu tir ta' arma tan-nar partijiet vitali ta' ġismu u bekk ikkaġunalu il-mewt. Ġi akkużat ukoll li jumejn qabel id-delitt saraq karozza mill-belt u li fl-aħħar ġimgħat laqa' għandu jew xtara ħwejjeġ mitruqa u kien imdaħħal biex ibieħhom jew imexxihom.
Kienet verweċa ta' qalb tara polizija maqtul, tfal għadu tfal. Konċ nafu personali qabel, pero sirt nafu sawwara, sirt nafu il-ġenituri tiegħu wara. Mistaniet, mkunx qed nessaġer hekk ngħid isirt ħabib mal-familja tiegħu, ma missieru. Kif kien il-karattru tiegħu? Karattru tiegħu ma kien vera tifel ferħan, ferriħi, kien ħafna jkoppu. Iħobb iferreħ u hekk u dejjem bitbisma fuq f'ommu, anke meta kienet xi tifla minn taħuti u hekk kienu jmur qed jixtilhom il-ħelu hekk u vera kien tifel ferħan. Mark Farrugia kien magħruf sew bħal tarxin għaliex kien attiv ħafna fil-festa tal-Lunzjata. Kien dilettant tal-festa, fil-festa dejjem kien jmur joqgħod jarma l-festa u jgħinhom fil-miliet. Kien jgħid li ma l-esta ħalli nibda narma d-dar għax kienu l-għanna tiegħu l-miliet, kienu ħobb ħafna jżejjen. X'ixtaq isir la jikber? U ma kienx minn dejjem li tisir pulizija, ma b'daqqa waħda ma qalli ħan nidħol pulizija, qatlu Mark, hija għamel inti hu, jekk dana, jekk jogħġbok, għamilha hu. Kieku spiċċa mis-servizz illum il-ġurnata, probabbli kien isib xi ġob ieħor għax kien għaddu żgħir, għax kieku ta' 43 kien jispiċċa. Kellu xi hobbies hekk partikolari apparti l-festa? Kien iħobb jilgħab il-futbol ukoll, kien jilgħab il-futbol u kien iħobb anke ħejt il-bnadar tal-festa kien joħod ħejthom ukoll. Ma jiva kien ħejthom aħa. Min hu Mark għalik? Mark huwa t-tifel li kont nozzu ħafna u kien tifel għall-qalbi ħafna u fatti għandi tifel oħra kbar minnu ma hu kien iż-żgħiru. U vera kien minn meta jgħinejja wkoll anke meta kont imur nixtri. Ma ħani ġimijak. Għaddin ħossa sal-lum, Mark għalija mid veru vittma tas-serjetà, vittma tal-onestà, vittma tal-integrità. U eżempju ta' kif għandu jġib ruħu pulizija. Li inti tara l-pulizija qed jinvestigaw til ta' pulizija ieħor li ġrat l-istess fuq til ta' Roger De Battista. Imma jiena kelli ċans li nkun hemm ta' Mark Farrugia. Ġifieri u tara xokk fuq wiċċ il-pulizija u ma jinvestigaw tgħid li mhux kull delitt huwa xokkanti, imma li inti qed tinvestiga delitt ta' kollega tiegħek huwa naħseb xi ħaġa li tkexkxek iktar, żgur, ħadd iskussak minn ġewwa u hekk kienu l-pulizija li kien hemm dakinhar. Bil-kemm jitkellmu bejniethom kważi bikmin is-summati il-kelma hija eżatt, ġu għamilna ftit ħin hemmhekk mhux ħażin sakemm tlaqna biex niġu hawnhekk bil-filmati. Is-summati. M'hemmx kelma oħra. Mark Farrugia jibqa' dik il-persuna li għadni sal-lum jiena. Meta niftakar fih taqbadni diqa kbira. Dal-aħħar naħseb kellu anniversarju rajt fuq is-social media u tkissirni meta naqbda naqra. Qatt ma nikteb ta' ngħid l-involviment jiena kelli palmetlek involviment sħiħ fuq. L-informazzjoni kienet daħlet fuq, ħdimt fuq dik l-informazzjoni. Ħdimt ħafna għalih dak il-każ u nnexxinna, però at the end of the day ma kien hemm xejn pjaċir fih. Pulizija maqtul, pulizija akkużat, you know? Traċedja minn kull lat traċedja tara l-ġenituri tal-mejjet jibku. Tara l-ġenituri tal-persuna li ħad iġi akkużata. Traċedja minn kull tħares minn fejn tħares lejha traċedja. Traċedja. Let's do it. M'hemmx kliem ieħor kif tista' tiddeskrivija ħjar. Sfortunatament kellu jħallas kollox b'ħajtu. Ma jekk tistaqsini minn nixtieq nikkopja f'ħajti, ngħidlek nikkopja lilu il-mod kif kien jaqdi d-doveri tiegħu, kif qed id-doveri tiegħu
ma ddejjaq minn xejn. Anki fil-level li kien, bħed nitkellem level ta' spettur super, fuq level ta' kontistabli li għadu dieħ, diġa wera x'karattru sort kellu, x'personalità kellu. Iva, jiena lija Mark jibqa il-pulizija li għandu jkun l-eżempju li kona li kulħadd, kull membru tal-korp għandu jħares lejh. Kieku jkollok tarġa tara l-Mark illum il-ġurnata? Xi tgħidlu? U kieku naraħ jasa kemm nanqom jgħidha minn hobb, kieku forsi miż-żewġ għandu tfal ukoll u nanna ta' xi ħadd ieħor.